sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Mela, se naqraw Luqa 19 minn versu 10. Storja nafuha. U Ġesu daħal u għadda minn Ġeriko. U wara kien hemm raġel jismu Zakkew li kien il-kbir fost il-pubblikani u kien għani, kien sinjur. U kien ifittex li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba il-ġemma tan-nies għax kien qasir fid-daqs. U ġara l-qudiem u tela fuq siġra tal-ġummajż biex jaraħ, għax kien sejr jgħaddi minn hemm. U meta wasal dak il-post, Ġesu ħares il-fuq u qallu Zakkew, isa inżel, għax illum jeħtieġ li noqgħod f'darek. U għaġġel u niżel u laqgħu bil-ferħa. U x'ħin raw dan kollha gergru u bdew jgħidu għadda joqgħod għand wieħed midneb. Iżda Zakkew waqaf u qal lil-mulej, ara mulej, nagħti nofs ġidi lill-foqra u jekk ħadd xi ħaġa minn għand xi ħadd bil-qerq, inrodlu daqshekk 4 darbiet. Qallu Ġesu illum ġiet is-salvazzjoni lil dar għax hu wkoll bin Abraham. Għax bil-bniedem ġi fittex u jsalva dak li kien mitluf. U għadha mill-isbaħ stejjer ġver li għandna li tur il-qalb talla favur tagħna. Kien hemm awtur mqareb darba qal, 3 affarijiet huma ċerti fid-dinja, il-qrid tan-nisa, il-mewt u t-taxxi. U qala mhux jiena, u ma qabilx miegħu. Mhux in-nisa kollha jqirdu, il-mewt mhux bil-fors għax jekk jilħaq jiġi. Lura Ġesu Kristu id-dixxipli tiegħu li jkunu ħajjin ma jmutux, ma jkunu trasformati dik nafuha wkoll. Però iva jkolli naqbel miegħu li t-taxxi bil-fors. Minu dak il-politiku illi vvinta t-taxxi għamu noħodlu bidejh. Għax it-taxxi huma vera idea fenomenali. Illi inti tiġbor il-flus minn għand ħadd ieħor għax hemm xejn. Għax hemm xejn, li mhux għax hemm xejn. L-idea li peress ngħixu f'soċjetà u mhux eremiti għalina nfusna, tajjeb, jekk jiena ħnaddi minn triq, ħnaddi mhux jiena imma jien u ħadd ieħor. Ma sax nagħmel il-parti tat-triq ta' qoddim id-dar tiegħi biss, għax imbagħad tittamel id-drenaġġ. Hemm sistema qegħdin ngħixu f'soċjetà li aħna marbutin flimkien. U allura iva jrid ikun hemm dal-fond komuni, dan il-ġmieħ ta' flus minn għand kulħadd sabiex inkun nistgħu ngħixu flimkien. U fil-waqt li għandna l-proprjetà privata tagħna qegħdin ingawdu minn affarijiet li huma komuni għalina l-koll. Pjazzett, toroq, drenaġġ komuni, elettriku, sistema ta' ilma. Allura it-taxxi huma bil-fors sakemm qegħdin ngħixu f'soċjetà u mhux weħidna f'xi deżert. Iżda rridkom però tmorru lura għal żmien Ġesu meta Iżrael, poplu ċkejken, kien maħkum minn potenza barranija, ir-Rumani. L-Imperu Ruman kien mifrux sewwa, l-Afrika ta' fuq, kważi l-Ewropa kollha, fil-Vant nofsani, kienu prattikament madwar il-Mediterran kollu. U allura dana f'xi sena 67 qabel ma twieled Ġesu, Pompej, wieħed mill-ġenerali Rumani, invada l-Iżrael, l-lut ma setgħu jagħmlu xejn li fil-joqogħdu għal dan il-gvern ġdid tagħhom minn barra. U allura ovvjament ir-Rumani li jridu jaħkmu issa lill-lut, il-lut li dejjem qalu u stqarrew li s-sultan tagħna huwa Alla nnifsu, huwa Jahwe. Lilu naqdu. Miegħu għandna x'naqsmu. U allura il-fatt li daħlu r-Rumani f'pajjiżhom mingħajr permess
U issa qegħdin jiġbru t-taxxi qegħdin jisolħuhom. Tajjeb biex l-Imperatur Fruma jkun jista' jagħmel proġetti tiegħu, kienet xi ħaġa illi għal Lut mhux tal-li ma niżletilhomx, kienet xi ħaġa sakrilega, xi ħaġa kera wisq. Allora kien ikun hemm dawn in-nies mibgħutin mill-Gvern Ruman. Bil-Latin kienu jgħidulhom pubblikani. Komplettu l-istess kelma li nużaw bil-Malti aħna. Però il-pubblikani propjament kienu jkunu nies barranin illi jitlu fil-pajjiż. Tajjeb, imbagħad l-idea kienet illi qabdu nies tal-lokal, Lut. Tajjeb, biex jaħdmulhom, jiġbruhom it-taxxi, però kif kienet issir sistema? Dan il-pubblikani kien joħroġ offerta. Tajjeb, intom il-Lut, min jaħdem għalija? U jiena noffri somma flus biex jagħtini l-impjieg. Tajjeb, inti toffri somma ora, min joffri l-żjed ovvjament ikun impjegat miegħu. U allura dan il-Ludi li issa għandu dal-ġob ġdid li jiġbor it-taxxi minant il-kumpatriotti tiegħu, tajjeb, irid jiġbor lura s-somma li ħallas. Tajjeb? Irid jiġbor il-taxxi biex jagħtihom lill-pubblikani li jimpjegah. U x'taħsbu li kien jagħmel ukoll? Irid jiġbor ukoll għalih. Ovvjament il-pubblikani kien ħalsu, però u kien jisfrutta s-sitwazzjoni, kien fil-pożizzjoni tiegħu kellu kull libertà illi flok ma jitlob it-tali ammont li huwa ġust jitlob iżjed. U inti jekk tolli leħnek u tgħidlu l-hawnhekk ma kollok ebda mezz li tkun taf kemm suppost tħallas. Imma dak li għajlek hu. U jekk inti tolli leħnek ma il-laqda fil-ħodu kont tara l-isbirri wara l-bib u jixtuk il-ħabs. U inti għandek familja, x'abad tagħmel? Ma jistax taħdem ir-raba, ma jistax mort istat. U allura dawn li msejknin nies ħafna minnhom foqra, jaqlawha u jikluha, kienu kollhom iħallsu. Allura x'taħsbu li kienet l-opinjoni tal-Lut? Vis-à-vis dawn il-pubblikani. Dawn nies Lut bħalhom illi bit-tradiment għal pajjiżhom, tajjeb, ippreferew illi biex iħaxnu l-but tagħhom jiġħdu lill-Alla, jiġħdu lin-nazzjon tagħhom u jaħdmu għal potenza barranija. Aħna fi żmien Hompex, meta il-kavallieri ta' Malta kienu waslu biex jispiċċaw, f'Malta kien hawn dak li kienu jsejħulhom il-ġagbini. U għadek tisma' sal-lum dak il-ġagbinari. Dik l-idea propjament. Il-ġagbini kienu nies li minn taħt, nies Maltin li minn taħt kienu qegħdin fiftehim mal-gvern Franċiż biex jiġi Napoleon f'Malta ħalli nqalftu l-barra li l-kavallieri kienu xabbawna sal-ponta ta' Mneħirna. Allura l-idea ta' ġagbin irridkom tifhmu il-pubblikani fi żmien Ġesu kienu ġagbini tal-prima klassi. In-nies ma kienitx taħmilhom. In-nies kienu għalkemm kienu anki forsi jiġu minnhom, jiġu minn xulxin, però kienu involuti dawn in-nies f'sistema ta' korruzzjoni slieħ illi tagħmel dmirek u tagħmlu sew imma li tisloħ lil ħadd ieħor apertament kienu involuti f'sistema wkoll ta' sfruttament. Dak li jkun miskin dajjef ma jistax jolli leħen ta' protesta inti allura tqaxxu. Il-pubblikani kienu briganti. Kienu nies ħallalin, imdorrijin f'dan il-negozju, tajjeb, biex sempliċement iħaxnu il-but tagħhom. Kienu ovvjament allura mistmerra mill-poplu Ludi il għaliex kienu jiġbru t-taxxi għal potenza politika barranija, kienu kol bla skrupli, isiru onja għaspejjeż ta' ħaddieħor, u xogħolhom jerġa' u tgħid kien jinvolvihom f'kuntatt dirett mal-ġentili, mal-pagani, u allura il-Lut kienu jqisuhom bħala nies imnizza, anklin. Il għaliex fil-kuntatt tagħhom ma' nies oħra, ovvjament,
dawna ma kinux lut illi qegħdin josservaw il-liġi ċerimonjali li tommosa kif suppost. Matteo Marku Luqa isemmu il-pubblikani biss. Però għandhom ħafna xi jgħidu dwar dawn il-tip ta' nies u Matteo infatti kull darba jabbinhom ma' grupp ieħor ta' nies. U allura aktar u aktar nifmu il-gravità tal-livell morali baxx ta' dawn it-tip ta' nies. Matteo isemmihom mal-ħab, pubblikani u prostituti. Iżda prostituta ma sibti għandna opinjoni tajba ta' kwalunkwe prostituta li tbieħ ġisimha biex iddabbar xi ħaġa tal-flus. Dak qed ibbieħ l-onestà tiegħu il-pubblikan appuntu biex idabbar xi ħaġa tal-flus. Matteo 21 vers 31 jgħidilna li hawnhekk hawn Ġesu qed jgħidilna dik il-parabola li kien hemm missier kellu żewġ ulied, il-kbieq qallu mur aħdim li fl-għal aw qallu sejjer missier u ma marx. Mar fuq it-tieni wieħed qallu mur aħdim li fl-għalqa, qallu ma rridx. Mbagħad nidem u mar. Parabola qasira, issa Ġesu jistaqsi liema minnhom it-tnejn għamel ir-rieda ta' missieru, qalulu l-ewwel wieħed. Ġesu għallilhom tassew ngħidilkom il-pubblika fatt li kien hemm da li kien ħażin għax qal ma rridx immur. Ma rridx nobdik. Imma mbagħad bidel ħsibu mar, Ġesu għabek jiġbed din il-lezzjoni jgħidilhom il-pubblikani u l-prostituti jitlu qabilkom fis-salta tal-Alla. Qed jgħid lil dawn in-nies super reliġjużi, nies twajba fl-opinjoni ta' ħaddieħor, imma frattant il-Ġesu warbuh. Għabek Ġesu qed jgħidilhom illi dawn it-tip ta' nies mill-ar il-karfa tas-soċjetà. Għarġin ngħidulhom il-kix u l-mix illi aħjar minn għajrhom mill-bihom. Pubblikani, għallhom dawn jitlu qabilkom fis-saltna tal-Alla għax ġie Ġwanni fit-triq tal-ġustizzja u m'emmintuhx imma l-pubblikani u l-prostituti jemnuh. X'ironija. Għandek l-ar nies is-saf ta' taħtnet, l-iskaluna ta' taħtnet. Illi rispondew għal bxara tajba. Tamdu minn Ġwanni, emnuh u intom. Meta rajtu dan ma ndimtux wara biex temnuh. Xorta waħda baqgħu imwebsin fin-nuqqas tan-diema tagħhom. Matteo mela jsemmihom mal-ħab u jsemmihom ukoll mal-pagani. Darbohra nixtiekom tapprezzaw il-lut kemm kienu minfuħin bihom fushom illi aħna il-tajbin, aħna illi nagħlmu lil ħaddieħor, il-pagani kienu infatti jsejħulhom klieb. Klieb. U Ġesu meta jgħallimna dwar kif għandna nirrelataw flimkien u naħfru xulxin u nwidbu l-xulxin u dal-affarijiet kollha. F'Matteo 18 vers 17 jgħidilna jekk ma jkunx irid jismagħhom dan il-bniedem li huwa imwebbes fid-dnub tiegħu, tajjeb, ejder il-Knisja. U jekk ma jridx jisma' mill-Knisja ħajkun għalik. Ġifi istmaħ bħala pagan u pubblikan. Għal darb'oħra il-fatt li il-pubblikan qed jissemma mal-pagan jtina x'nifhmu li l-pagani kienu ħanajdu hekk flagell, kienu nies il-lut kienu jħarsu l-om blik raħwis. Frattant, der Ġesu Kristu u beda jgħallem dwar is-saltna tal-Alla u Ġesu issorprenda lil kulħadd. Lil kulħadd. Saħansitra anke lid-dixxipli tiegħu meta Ġesu wera kumpassjoni lejn il-pubblikani. Ġesu wera modrija lehom. Flok ma mexa mal-kurrent bħalma jagħmlu il-maġġoranza jew bħalma jagħmlu l-poplu kollu prattikament, il-Farizej, is-Sadduċej, in-nies komuni, kollha qegħdu ħarsulhom bl-ikraħ lill-pubblikani. Ġesu waħdu beda biex wera ħniena mal-pubblikani.
il-bxara tajba tas-saltna talla li Ġesu inawgura, li Ġesu beda, tistieden lil dawn in-nies emarġinati, lil dawn in-nies li ħadd ma riedhom, ħadd ma kien jaħmilhom biex huma l-ewwel qabel kollox jesperjenzaw il-grazzja divina. Hija ta' bilħaq sorpriża, illi anke Ġwanni l-Battista meta beda iniedi u jipprepara t-triq għal Messija u n-nies ikkonkorrew għandu, marru ħdeħ ma' xmara Ġurdan, diversi tipi ta' nies, marru kol pubblikani, f'Luqa 3 vers 12 jgħidilna mbaġġew ukoll xi pubblikani biex jitamdu u qalu lu Mgħallem, x'għandna nagħmlu? X'mistoqsija brillanti din, x'mistoqsija umli fl-aħħar mill-aħħar. Għandek dan nies illi ħajjithom u għomorhom jisoħlu ħadd ieħor, però jafu issa dan huwa leħen profetiku. Għawek għandna bniedem li qed ixandra s-saltna talla u qed jgħidilna li ġej wieħed aqwa minnu u rridu nippreparaw ruħna għalih. U allura kif nippreparaw ruħi għalih? X'għandi nagħmel Mgħallem? U għalilhom tieħdux ħlas aktar minn dak li għandhom tieħdu. Ma għalhomx tiġbrux taxxi għax it-taxxi huma bil-fors. Huma parti mis-sistema. Imma tiġbrux ħlas aktar minn dak li għandkom tiġbru. Ġwanni qed jgħidilhom għamlu xogħolkom u għamlu onestament. Kunu sinċira. Ġwanni ndenja illi jitratta ma' dawn tip ta' nies illi kienu l-karfa tas-soċjetà. Però meta marru għandu il-Farizej u s-Sadduċej u allura il-krema tas-soċjetà, l-ola nies reliġjużi, u marru għandu f'Mattew 3 vers 7 meta Ġwanni ra ħafna mill-Farizej u mis-Sadduqin ġejjin għal magħmudija tiegħu qalilhom qasbis tom ċans jitkellmu. Għaliex kien jaf il-motiv tagħhom ma kienx wieħed tajjeb. Wara qalilhom mill-ewwel janisel tal-lifat. Min wissiekom biex taħarbu mill-għadab li ġej? Għamlu mela frott illi jixraq lill-indiema u tgħidux f'qalbkom illi aħna bħala missiena għandna l-Abraham għax Alla kapaċi minn dal-ġebel. Għajjem u liet l-Abraham. U fatti kienet għajjem u liet l-Abraham fil-Pubblikani li qegħdin jindmu u jitlu fis-salta talla anke qabilhom. Għandek nies li jaħsbu li ħobżhom u maħbus u żejthom fil-kus. Ma jqoshom xejn. Imma marru għand Ġwanni forsi biex jitkixfu. Marru forsi biex jistħarġu qed jiġri. Biex ikun jistgħu jirrapportaw il ta' fuqhom. Ġwanni mhux tal-li ma jenhomx, keċċihom, għajjarhom. Imma Pubblikani li marru b'mistoqsija illi tolqothom direttament. ħajjithom personali. X'għandna nagħmlu? Il-Pubblikani narawhom regolarment fil-Vanġeli. Jinteressaw ruhom fil-messaġġ ta' Ġesu. Għaliex taħsbu hekk? Għaliex? Għandek dan nies ħadd ma riedhom mistħija għas-soċjetà li fiha kienu jgħixu. U frattant, meta Ġesu beda ixandar u beda ixandar l-indiema, il-messaġġ tiegħu beda jolqothom. Bdew jgħidu dan messaġġ huwa relevanti jotta għalina. Dan ir-Rabbi qed jindirizza lilna l-każ tagħna. Se hemm differenza meta għandek raġel. Dan raġel huwa jaf li nnifsu li huwa ovvjament mitneb. Huwa ovvjament qiegħed jisraq il-glorja tal-Alla. U allura fl-aħħar mill-aħħar jekk irridu nkunu trasparenti ma' nafusna, mhux kollha Pubblikani aħna. Għax kollha sraqna l-glorja tal-Alla billi tkabbarna, billi supervjajna, billi konna insubordinati għal-liġi tal-Alla, billi għamilna fattina, billi għamilna dik li qalet rasna aktarx mill-kelma tal-Alla. Kollha kemm aħna b'xi mod jew ieħor għandna minn dan il-karattru tal-Pubblikani. Pubblikani, però,
Għax kienu jafu li huma midinbin. Għax kienu jafu kemm ta' bilħaq marru l-baħar. Luqa b'mod speċjali jgħidilna isemmihom ħafna u jaċċenna għalihom illi kienu nies dak it-tip ta' nies illi rrispondew għall-Evanġel. Luqa 15 jgħidilna imbagħad irresqu lejh il-pubblikani kollha u l-midinbin biex jisimgħuh. U l-Fariżej u l-Iskribi gargru bil-qawlu tal-bniedem jilqa' għandu l-midinbin u jikol magħhom. Qed jagħmilha ma' nies mhux suppost jagħmilha magħhom. U dik kienet dak l-iskandlu. Dak kien l-attitudni rivoluzzjonata Ġesu Kristu. Illi ma għamilx bħal bqija tan-nies reliġjużi. Imma aktarx resaq lejn nies li ovvjament għandhom bżonnu. U huma da parti tagħhom jafu li ovvjament għandhom bżonn illi jisimgħu xi qed jgħid ħalli jobduh. Il-Farisej però gergru. U Ġesu biex jurihom biex jesprimi magħhom x'inhi proprjament il-qalb tal-Alla. Alla kif ħares lejn midneb. Għallhom bħal dak ir-raj li għalkemm għandu 99 naġa illi baqgħu fil-merħla. Jekk tonqoslu waħda imur fittixa fuq il-muntanji, fuq l-għoljiet, sakemm isiba. U allura Ġesu indirettament qed jgħidulhom jien l-istess ħaġa qed nagħmel. In-naġa l-imqarba, in-naġa diżubbidjenti, in-naġa li telqet għar-rasa u allura ħa tagħmel rovina minn nafisha. Ekku jien. Il-missier batni apposta biex niġbor in-naġ mitlufa ta' dar Iżrael. Immedjatament wara jagħtihom parabola oħra ta' mara li kellha il-drakmi dawn il-muniti, tilfet waħda minnhom. Iġġennet. Qabdet tikles id-dar kollha tfittex ma streħax qabel ma saħabet. U mbagħad mara tant il-ġenni tagħha firħu miegħi għax sibt il-munita l-mitlufa. Tagħmel sens. Munita li mitlufa x'tiswa? Ma tiswa xejn. Ma jista' xejn. Jiena jista' fil-ġnien tiegħi li m'għandix, ma ħanejdu għandi ġnien. U hemm teżor mimli brillanti u perli u djamanti u deb u fidda u minn kollox. U ma nafx bih x'jiswa dak it-teżor għalija. U mitluf. Mhux qed jaqdi lan tiegħu. U l-bniedem mingħajr il-fidwa ta' Kristu huwa mitluf. U Ġesu ġie biex attwalment iva minnu mhux qed jaqdi lan tiegħu, ċoe li jigglorifika u jsebbaħ u jaqdi lill-Alla u jifraħ balla l-ħalu f'ħajtu. Issa u għall-eternità dan huwa mitluf. Imma mbagħad jerġa' l-parabola taż-żewġ uliet, wieħed minnhom kien kiesaħ. Imissru għallu tini il-sentijaj tal-wirt. U ċoj nishtiqek li jitmejjed. Ejja, ħaffef mut. Missiru tawlu. Dan mar berbaq kollox mal-prostituti waqalaq sul pajjiż. Qed imut bil-ġuħ. U ftakar fl-atmosfera fl-ambjent sabiħ u komdu li kellu d-dar. U għalin u murat missieri. Il-pubblikani jekk għamlu, irrealizzaw. Missier faraħ bieħ, għamillu festin, iċċelebra. Hu il-kbir però ħalih. Għax għallu jiena dejjem għatta għawek naqdi kun saftirlek għat batajt niggidi biex niċċelebra ma sħabi, ma meta ġi dan ibnek, mux daħija, dan ibnek, ma rix naqsam li għawja. Meta ġi dan ibnek, tiltu l-ġra msemmen. Ma Ġesu għal darbohra jurina l-qalb tal-Alla. Alla iħobb lil-midneb. U tant iħobbu illi ma jridux li jibqa' midneb. Imma midneb jagħmlu qaddis. Imma la bil-forsi jrid jersaq lejn midneb. Altrimenti il-midneb ħajibqa' fl-istat mitluf tiegħu. Huwa raj li ma rifittex in-naġa mitlufa. Hija l-mara li fitxet il-munita. Hija l-memorja tal-missier ħanin u benevolenti illi anqal lil dak iż-żagħżugħ qed imut bil-ġuħ maħmuġ fost il-ħnieżer u qal inqumu murat missieri. Il-fatt illi kien jaf x'tip ta' missier għandu. Ekku, il-Ġesu bil-attitudni tiegħu u bit-tagħlim tiegħu dejjem urina il-grazzja tal-Alla hija sorprendenti.
il-grazzi tal-Alla tnixxifna, tbellaħna. Alla qiegħed ifittex lill-mitluf, lill-mitneb. U jekk fil-pajjiż ta' Iżrael dakinhar kien hemm xi ħadd li ċertament kien jaf illi huwa mitluf, huwa mitneb, kienu propjament il-pubblikani. Kien hemm il-prostituti, kien hemm il-pagani illi anke wkoll irrispondew għal messaġġ ta' Ġesu. Imma il-pubblikani illum il-ġurnata għandu ħafna xalmuna. U fil-sinottiċi Mattew, Marku, Luqa nsibu 3 stejjer sbieħ dwar 3 pubblikani. U nixtieq li narawhom flimkien. L-ewwel wieħed minnhom Mattew Levi, wieħed mill-apostli. Araw Ġesu minn bniedem mistmer, mibgħud, illi n-nies qasbis kienu jselmulu għax qed jagħmel da xogħol moqżiż għar-Rumani. Mark jirrakkonta l-ġraja tiegħu hekk, kif kien għaddejra lil Levi, Mattew ġifieri, binalfew bil-qiegħda mal-banka tad-Dazju. Segwini għallu. Jew ejja warajja. Akkolluthej moj, kmant wieħed ċar dirett lilek. L-awtorità tremenda illi Ġesu jeżerċita fuqna. U dak qam u segwih. Ġesu jagħti l-kmant tiegħu li wkoll stedina u aħna nwieġbu għalih. X'għamel Mattew minn dakinhar quddiem u jirreklina l-ikel fid-dar ta' Levi kompli jgħid. Kien hemm ħafna tazzjari, ħafna pubblikani oħrajn. U bidinbin ukoll irreklinaw flimkien ma' Ġesu d-disċipli tiegħu għax kienu ħafna nsegwewh. L-iskribu l-Farizej però dawn il-watchdogs tal-status quo li rridu s-soċjetà tagħna tkun nadifa u pulita u normali kif suppost. Xejn raw li Ġesu qed jiekol mal-midinbin u d-dazzjari, saqsew lid-disċipli ta' Ġesu għaliex qed jiekol mal-pubblikani u l-midinbin? Ma toġobniex din, ma tinżlinniex. Hija xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ebda wieħed mir-rabbin tagħna ma jagħmilha, u r-rabbi tagħkom qed jagħmilha. Jaru każa. Malli Ġesu sema dan qalilhom dawk li huma b'saħħithom. U Ġesu li tifhem dawk li jidrilhom li hu b'saħħithom. Għax dik hija l-idea. Dawk li jaħsbu illi m'għandhomx mart. U min minna m'għandux mart? Min minna m'għandux mart? Ma tafx bih. Kulħadd għandu mart. Il-fatt li twelid ifisser inti marit. Hemm arloġġ qed itektek. Hemm time bomb illi xi darba tisplodi żgur. Meta Ġesu sema da qalilhom dak b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib. Jidhirlek li inti b'saħħtek? Ma tix tibgħat tat-tabib, ma tix ċempillu, ma tix tmur għall-konsulta? Tajjeb għaddej. Imma min għandu bżonn it-tabib dak li għandhom xi mart. Jibqa' ġeġ inseħħ lill-ġusti. Il-Farizej derilhom huma ġusti. U ħafna nies din hija l-problema tagħhom. Jaħsbu li huma ġusti. Jevalwaw l-nfushom jgħidu tajba. Imma ħalilek għalfejn jaslu dik il-konklużjoni żmerġa. Għax jipparaganaw ruħhom ma' ħadd ieħor. U jgħidu jien ma' dik il-qaħba ta' triq l-oħra kemm jien aħjar minnha. Hekk jirraġunaw in-nies. Il-fattu però illi ħadd mhu ġust. U Ġesu qed jgħid ma ġejtx insejjaħ lill-ġusti iżda l-midinbin. Mattew hawnhekk qed jurina. Illi fid-daqqa u l-ħin meta sema l-kman ta' Ġesu Kristu. X'ġielu li jqum jitlaq l-impjieg tiegħu li kien impjieg introjtu tajjeb minn ħafna tbatija. U jmur wara Ġesu. Bħalli kieku jinvesti l-eżistenza u l-futur kollu tiegħu f'dan ir-rabbi illi bil-kemm kien jafu. Ma Mattew għaraf illi f'Ġesu hemm xi ħaġa illi ħadd ieħor m'għandu. Mattew jurina bħala pubblikan, jurina illi jeħtieġ illi nkunu ubbidjenti għas-sejħa u l-istedina ta' Ġesu.
Idu nkunu obbedjenti. Jekk smajt, jekk illum qed tisma' leħnu, twebbis qalbek. Tpenġix lek innifsek li inti tajjeb, li inti għaddej, li inti m'għandekx prattikament bżonn ta' Ġesu Kristu. Forsi ta' xi ħanuna forsi. Ejjew ma nistħux, ma niddejqux nkunu pubblikani hawnhekk. Il għaliex is-sejħa ta' Ġesu taslinna u nistgħu nirrispondu għalija bil-grazzja t'Alla. Pubblikani ieħor nisimgħu dwaru fl-istorja illi Ġesu nnifsu rrakkonta f'Luqa 18 vers 9. Ġesu qalet il-parabola lil xi wħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma nies ġusti. Immaġinaw dawn il-self-righteous, nies self-righteous li jaħsbu li waslu. Imma mhux biss kienu jafdaw fihom infushom, fl-istess ħin kienu jistmerru lil ħadd ieħor. U jgħid l-istorja, żewġ irġiel taru fil-maqdes biex jitolbu wieħed Fariżew u ieħor pubblikan. Il-Fariżew għad bil-wieqfa, ovvjament dik l-importanza tiegħu nnifsu u jvallut kienu jitolbu bil-wieqfa u beda jitlob hekk dwaru nnifsu. U nnotaw illi ma talbu għal ebda ħaġa lil Alla għax ma kellux bżonn. Dak li għamlu bil-ħira tiegħu. U Alla nirringrazzjak li jimminix bħal bnedmin l-oħra. Imbroljuni, inġusti, adulteri. Jew saħansitra bħal dal-pubblikan. Għax ma ta' dik l-għar ħaġa. Il-midneb proverbjali ta' żmienhom. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa. U nagħti d-deċ minn fuq kull ħaġa kwalunkwe li nakkwista. Tiftaħ bejn nifsu. La talbu maħfra lil Alla, la ħaġa waqas oħra. Dak ma n-nies reliġjużi. In-nies illi ma jafux li huma mitlufa. Min għalihom jaraw, però huma omja. Min għalihom huma b'saħħithom, però għandhom il-kankru fatali tad-dnub fihom li qed jaqridhom. B'kuntrast il-pubblikan qiegħed bil-wieqfa fil-bogħod għazbis indenja li jersa il-bot. Ma rridx lanqas biss jerfa' għajnejh fuq l-sema, imma ħabbat fuq sidru u qalu Alla, kun ħanin miegħi il-midneb. Fil-Grek jgħidlek il-midneb, mhux midneb bħal jew daqs jew għama ħadd ieħor. Kellu biċċa trattament u Alla bejnietom. Nesal ħadd ieħor u Alla jien il-midneb. Kun ħanim miegħi. Ma nista' nagħmellek xejn, ma nista' nofrilek xejn, ma għandi xejn li f'dejn. Kun ħanim miegħi. Ġesu jiġbed il-konklużjoni sorprendenti. Konklużjoni li nasab jiena n-nies baqgħu nixfin u skantati. Ngħidilkom, dan ir-raġel il-pubblikan ġifieri illi appella l-ħnina ta' Alla u qaf hemmhekk. Dan raġel niżel ġustifikat lejn daru aktarx mill-ieħor. L-ieħor bil-pensijiet kollha u bil-moralità u bil-ħajja twajba kollha tiegħu. Difatti nafu li kien superf, gburi, jidirlu li kapaċi isalva li nnifsu. Ġesu għal dan raġel. Dan li appella l-ħnija ta' Alla. Dan Alla iġġustifikaħ. Alla għoddu bħala ħieles minn kull ħtija. Alla ddikjaraħ ġust qudiemu. Għax min jeżalta li nnifsu għad ikun umiljat, ma min jumilja li nnifsu għad ikun eżalta. Din hija talima rivoluzzjonarja illi sal-ġurnata tal-lum il-Knisja aħna jiġifieri. Aħna disċipli ta' Ġesu. Insibuha diffiċli u jeħtieġ li nerġgħu lura biex nfakru li nfusna illi l-qagħda tagħna quddiem Alla tiddependi biss u esklusivament fuq il-ħniena tiegħu. Biss. U biex ma nħedux impressjoni illi bħalli kieku nistgħu bħalma qal dan il-pubblikan. U Alla kun ħanim miegħi il-midneb. Għax l-impressjoni li
kemm tgħid dik is-sentenza u tmur il-ġenna, dik l-impressjoni. Però Luqa ta' awtur tajjeb illi kien, ftit wara jirrakkontalna l-istorja ta' Zakkew. Biex jurina x'inhi ma verament l-indiema. X'inhi verament l-indiema? Sempliċement il-sentenza ma jaħfir li u daqshekk. Il-trattament ma' Zakkew huwa eżempju brillanti tal-grazzja għadda boħra, sorprendenti tal-la li tikkostitwixxi l-essenza tal-messaġġ ta' Ġesu. Ġesu ġie biex ixandar messaġġ illi ebda bniedem, ebda filosofu, ebda għalliem tar-reliġjon ma kien jasal biex jivvintaħ jew jaħsbu. Imma l-meraviglia din, il-Ġesu b'dan il-messaġġ taħniena kienet waslinna, kienet ifissrinna l-attitudni ta' Alla lejna. Alla huwa favur il-midneb, naġa nirrepeti, biex ma jħallix midneb. Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej minna, kien hemm raġel jismu Zakkew, da kien pubblikan ewlieni, għaliex kien hemm ħafna ġerarkija ta' pubblikani, kien hemm dan il-pubblikani minn barra, ir-ras il-kbira. Imma kien ħaddem jerġa' kien hemm ġerarkija. U Zakkew naħseb kien wieħed minn ta' fuq. Kien ta' ewlieni u kien għani, ma nistaġibx. Ovvjament dejjem tisloħ. Ta' prova jara minnu Ġesu, imma ma setax maħabba l-folla, kien żgħir fl-istatura. Forsi daqsxejn ma tnazzek. Mhux nagħnu ma tnazz. Għalhekk ġara qabilhom il-qudiem u tela fuq sikamoru biex jaraha x'kien tal-waqt se jgħaddi minn dik it-triq. Ġifieri da Zakkew kien kurjuż. Kien kurjuż, bħal ħafna pubblikani oħrajn u ħafna nies oħra. Tisma' brabbi li qed jagħmel mirakli ta' fejqan u saħansitra qajjem in-nies mill-mewt. Ħadkun kurjuż żgur biex għalmenu issa għaddej mill-belt tiegħek toħroġ taraħ. Dik kienet il-parti ta' Zakkew. Ma appena wasal fil-post Ġesu ħares il-fuq. Zakkew qallu inżel, aġġel inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod f'darek. Il-kmand tista' tirruftaħ, tista' twarbu. Zakkew se tagħmlu ibqa' għaddej għax jiena kemm nara wiċċek biss rid. Meta Ġesu jindirizzana. Ġesu huwa l-ibn Alla, il-Qaddis, il-Messija, is-Salvatur tad-dinja. Tista' inti twarrab tissot widnejk u tajt, le? Kun ġen perfett. Ġen perfett. Ġesu bil-grazzja tiegħu stiedelu nnifsu biex jidħol fit-tar ta' Zakkew. Għalhekk dak aġġel u niżel u għandu ferriħi. Xejn in-nies raw hekk bdew il-koll bdew barqmu. Mhux ftit minnhom. Prova apprezzawha din. Mhux jerba minnhom li kienu negattivi. Il-koll! Kien hemm dilajta. Din il-ħamba għaddejja. Kif jista' jkun daħal bħala mistieden għand raġel midneb? Tafet ma jsirux. Iva, jsiru. Ġesu jagħmilhom. Ġesu ma jistgħux nikkomparawh jew nqabbluh jew npoġġuh fuq l-istess kategorija ma' għalli ma' reliġjużi oħrajn. Ġesu niżel mis-sema. L-oħrajn qajmu lil nfushom. Ġesu mietu qam mill-mewt. L-oħrajn mietu bħalli kieku qatt ma kienu. Daħal bħala mistieden għand raġel midneb. Iżda Zakkew waqaf fuq qaddu qal lil-sit. Irridkom tapprezzaw il-fatt li laqgħu. Kif laqgħu? Bid-dubju, bis-suspetti, le, laqgħu bil-ferħa. Ma pretendijiex din illi Ġesu jieqaf jgħidu Zakkew inżel. Ħamur d-dar. Is-sorpriża. Meta titlef l-element ta' sorpriża, meta tikkonsidra u timmedita fuq il-grazzja t'Alla, għadek ma fhimx x'inhi l-grazzja t'Alla. Il-fatt li Alla jagħti każ tiegħek. Int li inti kontrieħ, int li inti avversiv għal-liġi tiegħu.
Illi Alla qed jikmandak mod u inti tagħmel mod ieħor, imma frattant Alla akkost li bati. U li bent Alla bata infinitament aktar minn kull persuna ta' fid-dinja. Jekk niġġimgħu il-dbatijiet tal-60 biljun ruħ illi huwa kalkulat li jgħixu fuq dil-pjaneta mill-bidunet tad-dinja. 60 biljun ruħ. U niġmgħu flimkien u nikkomparaw mad-dbatijiet ta' Ġesu Kristu matul ħajtu fuq is-salib. Aqqas jibdew. Ġesu bata bħala liben ta' Alla, infinit fil-qudusija u fil-perfezzjoni tiegħu. U għalhekk Zakkew feraħ. Qegħdin nifirħu b'dan l-inkontru li Alla inizjah, Alla bdieħ. Alla pjanaħ mill-eternità. Il-fatt li inti dort lejn Ġesu Kristu huwa l-ħsieb tal-imħabba tal-Alla, tal-modrija tal-Alla, tal-ħnina tal-Alla illi waslek fe waslek. Zakkew feraħ u allura b'mod spontanju, ma kalkula fil-kotba, b'mod spontanju għallu mulej. Aħra, nofs il-possedimenti tiegħi, kull ma għandi ġifieri, li id-djar, flus, nofs ġidi se nagħtih il-foqra. U jekk taqt b'xi ħadd inrodlu l-ammont 4 darbiet. Għanna l-indima vera. Meta il-pubblikan fit-tempju ħabbat fuq sidru qal u Alla kun ħanimmiel midneb. Ġesu ma rridx tina l-impressjoni li tajt sentenza verbali toħroġ meħħalqek u daqshekk. Imma meta wieħed jilqa il-grazzja tal-Alla, dik il-grazzja tal-Alla titrasformah, tibdlu minn eruqu. U din hija sorpriża. Illi Alla seta' ħallina għaddejjin mal-ħammiera tad-dnub, tal-kundanna u eventwalment nispiċċaw fl-ħadira tan-nar f'kastig konxju għall-eternità. Imma Alla qal irridek biex tgawdini. Int ejja għandi, int du lejja. Is-sorpriża tal-grazzja tal-Alla. Ġesu qallu meta ra din il-dilazzjoni minn ħata Zakkew, Ġesu qallu illum ġiet is-salvazzjoni lid-dar għax dan ukoll u bien Abraham. Is-salvazzjoni ġiet għax Zakkew issa beda jagħmel dawn l-opri? Le. Zakkew kien diġà salvat. Zakkew fil-fatt illi nidem ifisser li fehem u hemmen fin-nija tal-Alla. Kien diġà ra l-nija tal-Alla meta Ġesu qallu inżem is-siġra u imxi d-dar għax jeħtieġ Nikol għandek illum. Illum ġiet is-salvazzjoni lid-dar għax dan ukoll bien Abraham għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva x'intilef. Dik hija l-missjoni ta' Ġesu. Il-missjoni ta' Ġesu l-għonet biex jikkonvinċina illi hemm l-għadab tal-Alla illi għad jintwera. Illi l-infern huwa realtà. Imma fejn għandek tispiċċa fl-infern? Meta Alla huwa mħabba. Meta Alla urina illi lest ma frankajiex l-istess ibnu imma taħalina l-koll. U miegħu jatina b'xeħweġ kollha jatina l-maħfra, jatina l-fidwa, jatina l-ħajja eterna, jatina l-barkiet kollha tiegħu li bihom isostnina matul dal-pellegrinat sakemm naslu fil-glorja eterna. Jiena m'hemmx fejn il-ħadd jikkonvinċini, jien pubblikan. U nispera li intom ukoll tajdu meta ħares li nnifsi sraqt, arraqt, kdibt, għamil dan affarijiet kollha. Disprezz għal-liġi tal-Alla, b'dużunur għalih, però Alla flok marmini feċni u ġabarni. U Ġesu appuntu ġi biex jgħallimna dal-affarijiet u bħala prova kemm verament Alla jridna liħin nifsu. Ħallas il-prezz għalina
fuq is-salib. Irridu nkunu bħal Mattew, illi Mattew meta Ġesu ikkmandah biex isegwih għamel ikla d-dar u stieden il-pubblikani sħabu, stieden mid-dinbin oħra. Għax Ġesu mhux bis-salija, mhux bis-salija jgħod għalija, iva, imma għalik ukoll għax inti fl-istess baħar mija qiegħed, fl-istess aqqux, fl-istess trabil. Irridu nkunu bħal dak il-pubblikan fit-tempju illi ma Alla ma nagħmilx negozji. Imma ma Alla jagħtini. Alla jagħtini. Jien nirċivi l-ħna minn għandu. U ta' sekk kuntent ta' sekk. U bħal Zakkew rrid nkunu ukoll. Zakkew l-awtorità ta' Ġesu ġelitu spontanjament illi ħajtu tinbidel mill-lejl għan-nar. Kellu raġun Pietru meta qal illi Alla ħariġna mid-dlam għad-dawl meraviljuż tiegħu. Mhux aħna ħriġna lil nafusna. Alla ħarġna. Alla illi ħelisna mill-ħakma jew mid-dominju ta' dlam u ddaħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li fiha għandna l-fidwa, il-maħfra ta' tnubiet. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now